Doris Fenek qaltilna li meta żżewġet lil George, iżżewġet ukoll l-arti tiegħu. Fil-fatt id-dar tagħhom fil-Mellieħa ma kienx tilqa' biss ħafna studenti tal-arti, imma servit ukoll ta' post tal-diversi biex jifqu għal xi parir jew biex jaraw ix-xogħlijiet artistiċi li jkun qed jaħdem fuqhom l-artist George Fenek. Imwieled il-Mellieħa George miet fl-2011 fl-età ta' 85 sena. 12 sena wara, id-dar fejn għex ma' martu Doris u li flimkien rabbew liż-żewġ uliedhom Konrad u Gilbert, fetħet il-bibien tagħha bħala mużew tax-xogħlijiet artistiċi ta' George Fenek. Din kienet id-dar tagħna, żewġna qagħdna hawnhekk, u bħalma qegħdin ngħidu billi kien ikun dejjem bin-nisaw, dejjem xtaq li l-ħajja tibqa' għaddejja. Rnexxielna nieħdu nikkostaw dar oħra biex ġie kbir, u għalhekk ħallejna għandna ma' 150 kwadru spedi. U li George komplew fuq il-passi ta' missierhom. It-tnejn huma l-liema u qabdu r-rotta tal-arti. Konrad fl-arti diġitali u Gilbert ipinġi biż-żejt. Mistoqsi x'teknika kien iħobb juża missieru fit-tpinġija, Gilbert wieġeb li kien jesplora ħafna modi differenti, speċjalment meta fil-ħamsinijiet kien qed jistudja l-arti f'Ruma. Tgħallem rigward l-affresko, tgħallem fuq l-inċiżjoni. Fil-fatt l-inċiżjoni u l-printing baqa' xi ħaġa li jħobb u baqa' anke jesplora u jesperimenta fiha tul mażmun ħajtu kollha ġifieri. Imma t-teknika l-iktar li kien juża u tip ta' kuluri kienu l-kuluri biż-żejt. U kien iħobb ħafna kemm ipinġi barra fuq il-post. Il-pajsaġġ mellieħi huwa evidenti fix-xogħlijiet ta' George, esebiti fil-mużew flimkien ma' portraits, xogħlijiet b'temi reliġjużi u still life. Dawn minn barra xogħlijiet li kien hemm f'diversi kollezzjonijiet privati kemm f'Malta kif ukoll f'pajjiżi oħra, fl-Ewropa, fl-Amerika ta' fuq u fl-Awstralja. Fl-2010 George Fenek kien onorat bil-Medalja l-Qadi tar-Repubblika għall kontribuzzjoni tiegħu lill-arti lokali. Id-dar, mużew fit-Triq il-Kbira fil-Mellieħa tinkludi replika tal-istudju li kellu l-artist u xogħlijiet li kien ikkummissjonat jagħmel fosthom żewġ bolol tas-sensiela Ewropa tal-1977 bit-tema tal-pajsaġġi Maltin, abbozzi ta' xogħlijiet reliġjużi li jinsabu f'diversi knejjes u l-ikwana tal-Madonna tal-Mellieħa li kienet ingħatat lill Papa Ġwanni Pawlu II meta żar Malta.